F'kull innovazzjoni li se nagħmlu, aħna se nibqgħu spalla man-negozji tagħna. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet. Aħna mhux il-gvern tal-kastik, iżda il-gvern tal-inċentiv. Tenna l-Partit Laburista e kif innota weda numru 12 tal-Partit Nazzjonalista fejn Bernard Grekket jgħid li biex il-pensjonijiet jibqgħu sostenibbli, is-settur privat irid jibni fond ġdid għal pensjonijiet f'pajjiżna. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri tenna li din hija l-istess weda li kien ippropona l-ex kap Simon Busuttil fl-2017. Weda li fil-fatt fisser li trid tiġi implementata boll oħra li għandhom jagħmlu tajjeb għalija n-negozji. Il-Ministru Xkembri spjega kif fil-fatt taħdem din il-proposta li simili bħala hemm f'pajjiżi oħra bħal Renju Unit. U allura jfisser li kull kumpanija bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista, apparti l-bolla li għandha preżenti, tkun titħallas bolla oħra ta' 10%. Pereżempju, jekk inti għandek negozju li jimpjega 10 ħaddiema u dawn jaqalaw kull wieħed 20,000, il-pis il-ġdid li ħajkun qed jerfa' negozju taħt il-Partit Nazzjonalista huwa ta' 20,000 euro oħra f'kontribuzzjonijiet fuq 10 ħaddiema. Minnaħa tiegħu id-deputat Laburista Jonathan Attard irrimarka wkoll li l-wiegħda tal-Partit Nazzjonalista tagħti inċentiv biss lin-negozji skont kemm jissodisfaw kriterji stabbiliti tal-ESG. Id-deputat Laburista Dr. Jonathan Attard tenna kif il-Partit Nazzjonalista ma tal-ebda dettalji dwar din il-wiegħda. Dan ukoll għall-inċentiv xi rrikjedi, speċjalment fid-dawl li madwar l-Ewropa kollha huma biss 11,000 kumpanija li huma mitluba jżommu ruħhom ma' kriterji tal-ESG. Intant Dr. Attard sostna fuq il-proposti tal-Partit Laburista li jolqtu n-negozji fosthom l-iskema magħrufa bħala l-Profit Reinvestment Scheme li tagħti rifużjoni sħiħa tat-taxxa fuq liħ li jiġi investit mill-ġdid f'negozju u għoti li tammonta 30% tal-investiment li jsir fuq capital fiss u din tiżdied b'10% għan-negozji għawċin. Aħna l-negozji tagħna rridu ninċentivawhom u mhux nitfgħulhom aktar biżijiet. Tajna eżempju l-biraħ stess kif ħabbarna pakkett ta' miżuri għan-negozji fejn ġanna skemi biex ngħinu lill-kumpaniji minn issa sejrin noffru anke energy audit b'xejn lill-kumpanija, kumpaniji li huma micro jew żgħar. Għal dawn il-kumpaniji dawn l-audits ifissru spiża ta' mill-anqas 2,000 euro li se jkunu issa qed jiġu koperti mill-gvern.